Id-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li ġiet Malta biex tinvestiga s-saltna ta' dritt ikkonkludiet li kemm Keith Kembri kif ukoll Konrad Mizzi għandhom jitneħħew mill-karigi tagħhom u jinfetħu investigazzjonijiet kif ukoll li għandu jinbidel il-mod kif jintażlu l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Ir-rapport ġie preparat mill-membri Ewroparlamentari li kienu f'Malta lejn tmiem is-sena li għaddiet f'delegazzjoni mmexxija mill-membru Ewroparlamentari Soċjalista Ana Gomez. Ir-rapport ma jfissirx li l-ħidma tad-delegazzjoni intemmet għaliex intalbu laqgħat oħra fost l-oħrajn mal-Prim Imħallef Silvio Camilleri. Ir-rapport isejjaħ għall-investigazzjoni mill-Awtorità Bankarja Ewropea u l-Bank Ċentrali Ewropew dwar il-metodi kif Pilatus Bank tħallilu l-liċenzja li jkompli opera fl-Unjoni Ewropea. B'mod speċifiku, ir-rapport jinsisti li l-Awtorità Bankarja Ewropea tinvestiga jekk l-MFSA hux qed taqdi dmirijiet tagħha bħala Awtorità Nazzjonali ta' Supervizjoni fid-dawl tal-fatt li Pilatus Bank u Nexia BT għad għandhom il-liċenzja f'Malta. Ir-rapport jitlob ukoll il-Kummissjoni Ewropea biex tinvestiga l-prattiċi li qed jintużaw minn Henley and Partners u Pilatus Bank biex jippruvaw jalquħal il-ġurnalisti Maltin billi jedduhom bi proċeduri legali f'ġurisdizzjonijiet barra mill-Unjoni Ewropea. Fost affarijiet oħra, ir-rapport jitlob ukoll li ssir investigazzjoni dwar l-akkużi ta' influenza fl-elezzjonijiet fosthom bżieda fl-impjiegi fis-settur pubbliku, ħruġ ta' permessi għal kostruzzjoni kif ukoll żiediet fil-pagi u promozzjonijiet fl-armata. Ir-rapport tad-delegazzjoni li ġiet Malta issa jkun suġġett ta' dibattitu fuq livell ta' kumitat fil-Parlament Ewropew aktar tard f'Jannar. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa qal li r-rapportu b'saħħtu u ċar Konrad Mizzi u Keith Kembri għandhom jitneħħew mill-karigi pubbliċi tagħhom u tinfetaħ investigazzjoni u ssir ġustizzja fil-konfront tagħhom. U sostna li għandna bżonn bidla radikali fl-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Ifakkar li dawn ma investigawx każijiet ċari ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus u dan minkejja l-provi ċari illi għandhom. David Casa tem jgħid li hu diskustanti li wasanna sa hawn il-falliment fl-istituzzjonijiet kien intenzjonat bilan li n-nies fil-poter li jinqabdu b'attività kriminali jiġu protetti. Il-poplu Malti u Awċi għandu dritt tal-istituzzjonijiet b'saħħithom li jipproteġu lil Maltin u Awċin u mhux lil politiċi korrotti u kumpaniji dubjużi li jaħslu l-flus. David Casa sostna li se jkompli jaħdem sakemm jassigura li dan iseħħ.